Fl-2022 twettqu 324 miżura tal-budget biex bekk ir-rata ta' twettiq għal din is-sena laħqet is-77%, 4% aktar mir-rata medja ta' twettiq fl-aħħar 9 snin. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-binja tal-Borza ta' Malta, is-Segretarju Permanenti ewlieni Tony Sultana ippreżenta l-pubblikazzjoni annwali dwar it-twettiq tal-budget li tagħti rendikont ta' twettiq tal-miżuri tal-budget għal din is-sena li qegħdin fiha. Huwa spjega li 324 miżura li twettqu jolqtu l-aktar il-miżuri tal-budget li tħabbru s-sena li għaddiet għal din is-sena. Din iċ-ċifra tinkludi wkoll miżuri ta' budgets preċedenti li kienu pendenti. Tajna rendikont tax-xogħol li jagħmel is-servizz pubbliku, xogħol fuq il-miżuri tal-budgets li għaddew. Il-miżuri li ħabbarna hemm 324 miżura dik tfisser 77% ta' rata ta' implementazzjoni. Rata għolja ħafna, fil-fatt hija rata ta' 4 punti perċentwali iżjed mill-medja ta' daw il-ħar 9 snin. Is-Segretarju Permanenti ewlieni elenka wkoll uħud mill-miżuri li twettqu. Dawn jinkludu ċentri ta' saħħa ġodda fil-Ħamrun, f'Witilajn u f'Ħaltarxin, aktar mediċini b'xejn, spazji ħodor ġodda, żieda ta' 10% fl-istipendji għal 15,000 student, trasport pubbliku b'xejn u ħafna iktar. Il-kap ta' ċevil spjega wkoll li din ir-rata ta' twettiq mill-aqwa trid tittieħed f'kuntest ta' sfidi internazzjonali li xekklu mhux ftit il-ħidma governattiva ta' ħafna pajjiżi u żiedu l-piż fuq popolazzjonijiet Ewropej. Fil-fatt dwar dan tkellem il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana li fost l-oħrajn aċċenna l-aħbar li ħarġet it-tnejn li l-konsumaturi Taljani se jkunu qed iħallsu madwar 4,700 euro fis-sena f'kontijiet tal-enerġija. Il-ġirien tagħna Taljani qed jistennew li fil-ġimgħat li ġejjin il-kontijiet tad-dawl tagħhom u tal-gass tagħhom biex isaħħnu djarhom tal-inqas jistgħu ilaħqu madwar 4,700 euro. Liema familja tista' tiflaħ dak it-tip ta' pis. F'dan il-pajjiż għaliex konna minn tal-bidunet illi jedna isma' ma nistgħux imorru f'din id-direzzjoni ikun kemm ikun il-pis, il-familji Maltin u Għawċin għadhom igawdu minn kontijiet tad-dawl u l-ilma li baqgħu bl-istess rati ma nbidlux għax nemmnu illi dan il-gvern irid jerfa' dak il-pis għaliex inkella tbatijiet fuq il-familji u d-daqqa lill-ekonomija jkunu kbar. Il-Ministru Caruana temm jgħid li minkejja l-isfidi kollha għas-sena 2023 l-ekonomija Maltija mistennija tibqa' tikber b'4.6% u dan juri il-mod għaqli li bieħed titwettaq il-politika tal-Gvern li qed tħalli effetti pożittivi fuq pajjiżna. Sostna li kieku l-Gvern ma mexix b'dan il-mod matul xhur sħaħ ta' sfidi, il-qagħda ekonomika ta' pajjiżna ma kienx tkun tippermetti li dawn il-miżuri kollha jitwettqu.